Fl-aħħar sigħat komplew jiġu żvelati aktar chats li għaddew bejn Edward Zammit Lewis u sit ta' 17 Black Jorgen Fenech, chats li jikkonfermaw il-qrubija li kien hemm bejn dawn iż-żewġ personaġġi bejn Jannar u Settembru tal-2019 meta kien diġà magħruf li Fenech huwa sit ta' 17 Black. Rapporti li ħarġu mis-sit Love in Malta jindikaw li f'wieħed mill-messaġġi Zammit Lewis jgħid li Jorgen Fenech qed nimmissjak ħafna. Bl-imprenditur ftit li xejn kien iwieġeb lura, iżda Zammit Lewis kien jibqa' jippersisti li jikkuntattjah. Tantu hekk li f'mument minnhom Edward Zammit Lewis batlu messaġġ u qallu kellimni għax qed tħassibni li sessibni ta' f'da żmien kollu dejjem bqajt f'qalbi. Skont l-istess rapporti Zammit Lewis anke wasal biex talab li ssir laqgħa privata ma' Keach Cambry fil-farmhouse ta' Jorgen Fenech. Kif diġà ġie żvelat matul l-2019 il-Ministru tal-Ġustizzja u l-Governanza li kien deputat parlamentari baqa' f'kuntatt kontinwu mas-sit tal-kumpanija 17 Black illi kien għadu jrid jiġi arrestat brabta mal-kompliċità tiegħu fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. U kien fil-bidu ta' dik is-sena meta Zammit Lewis irrefera għal votanti tiegħu bħala ġaħan, frażi illi baqa' ma skużax ruħu illi uża. U wara dawn il-fatti kollha, il-Prim Ministru qed jibqa' jiddefendih. Il-Ministru tal-Bek tirreżenja laqgħa xejn. U dan l-atteġġament ta' Roberta Bela qed jibda jiżra dubji anke fost partitarji laburisti illi mhux jifhmu kif il-lider tagħhom mhux kapaċi hu azzjoni diretta. Issa jiġi Zammit Lewis għal-vot jgħidlu ja Janna ġaħan, ġaħanu, mela tiġifieri ġi Janna ġaħan. Wara dawn l-iskandli ma jistħejx jiġi jgħid law, għatek jiġi xi ħadd ieħor iħabbat le. Intant, il-Ministru Mirjam Dalli kienet affaċċjata b'domanda dwar il-possibilità ta' komunikazzjoni li se kellha mal-imprenditur Jorgen Fenech. Qatt kien hemm xi WhatsApp messages jew email jew xi kontatti oħra bejnek u bejn Jorgen Fenech? Le. Thank you very much. Robert Cremona, Net News.